Viktor, mela nibdew biftit qarrita aħna l-poeti. Aħna l-poeti. Aħna l-maskri tat teatru tal-imwarbin. Aħna l-allat tat tribu tal-minsijin. Aħna li minn ġufiċ ċaħda, appiki għala s-separju minar ċabċipa waħda. Aħna daw li bqajna nannu bħal fassanna strateġija. Moħna għammadna sam għall-apatija u id-nejna saddejna għal tmaqdir il-bqija. Aħna dawk li qsamna l-pont. Aħna dawk li qatma bżajna mid-batija, mit-pattija mill-affront. Aħna dawk ta' bla semmija, għat li baqa min jarana bħala xtili tar-rebbija. Aħna ktar xfajnejn il-kotra, l-imsejknin, l-imħawdin, l-imħarbtin. Aħna dawk li dejjem konna, poeti Maltin, ħabbara mdawlin, ftit frijaj ħadrana, fuq siġra safrana, kull ħin edha tnin. Grazzi. Ħanibda bil-mistoqsija. Għalik, x'inhi l-letteratura? Nista' ngħidha sempliċi li l-letteratura hija ħajti. Jiena meta kont minn żmien meta kont student il-liċeo, way time ago, ġifieri meta konna għal-liċeo kien il-belt, l-università kienet il-belt, l-Ingliż kien il-favorit tiegħi. U niftakar darba minnhom Mr. Glass li kien il-teacher tagħna illi pereżempju meta kienu konna lezzjoni fuq xi poeżija u dan tibda tara ħafna minnhom teftfula u teftfulem u jien kont dejjem noqgħod attent u nistaqsi fuq il-poeżija. Darba minnhom u ħiereġ hekk diġà lesta l-lecture ħiereġ waqaf daqsxejn qudiemi. Konna dak iż-żmien Dewells, jiena u l-ħabib tiegħi Riċi Matenza, u qalli Fenek, you do feel your poetry, do you? U minn dak il-ħin issu xi ħaġa qalli int se tikteb. Ftit wara ktibt l-ewwel poeżija lill-ommi li jkun nikteb bil-Malti, imma di ħarġet bil-Bildana, ta' ommi tlifta kmieni jiena ta' 13 sena. U tħarbat tax kellna nitilqu mill-Ħamrun biex immorru l-belt man nanniet, għax il-papa kien għadu jaħdem ma setax rabbina hu. Jiġifieri għal-bidu kont tikteb l-Ingliż. L-Ingliż kien l-Ingliż u l-istorja kien il-favorit tiegħi. U għalik, x'tagħmel il-letteratura li forom oħrajn ta' kitba ma jagħmlux? Tiftaħ li tieqa fuq id-dinja kollha. Għaliex meta taqra jien naqra ħafna bl-Ingliż, anke jiġieli naqra bit-Taljan, issa donni konċentrajt għalkemm studjajt ukoll il-Franċiż u kien favorit tiegħi anke ċertu poeti Franċiżi, però ili li konċentrajt biss fuq il-Malti, minn doqbat il-Malti, konċentrajt fuq il-Malti u l-Ingliż huwa naturali għalija. Dal-aħħar ħarġ ktib bl-Ingliż. U kulħadd sħabi, speċi minn titrab bl-Ingliż ukoll, jien proprja bl-Ingliż bdejt. Imma mbagħad biddilt xi ħaġa ġrat illi biddilt fil-Malti. Tgħidli xi ġrat. Fil-kors tal-università li aħna kien il-prof Sakulina, Ġuse Akulina, dak iż-żmien li hu kien itena lectures fil-Malti u kellu wkoll programm fuq rediffusion. Dak iż-żmien rediffusion sewwa. U għalli nisma jekk xi ħadd minnkom jikteb xi ħaġa bil-Malti tuwieli u naqrilkom fuq rediffusion. Aħna bħala studenti konna ferħanin li se jaqrilna fuq rediffusion u jintajtu dina lill-ommi għax dik biss kont kribt bil-Malti. Meta tlu bil-Ingliż, le bil-Malti. Jien professur tal-Malti u bil-Malti rridhom u bil-Malti naqrawhom. U meta qra għalli ridek it-tieni iżjed int materjal. Speċjalment meta jkollu dak l-impetu sekk, ktibt lu oħrajn u dana, imma mbagħad ġrali li mort kors l-Ingilterra ta' sena, rġajt bdejt nikteb l-Ingliż, sirt naf ħafna poeti Ingliżi personali, għaliex kellna l-Poetry Society tagħna fl-Università ta' kull nhar ta' ġimgħa kien jiġi poeta ta' ċertu fama Ingliż u jaqranna u niddiskutu u dana. Niftakar ma' wieħed minnhom li kien wieħed mill-3 Liverpool poets li kienu dana. Għalissa nżejt ismu, u wara morna neħdu drink, għax l-Ingliżi tispiċċa fil-pub, sooner or later, u da. Imma meta ġaġejt Malta, sibt illi
kien beda il-moviment hawn mill-letterarju. Kienu ġaqalu li bih, ġifieri. Kont tara xi xebħ bejn il-moviment u bejn din il-Poet Society li kellkom l-Ingilterra. Iva, dak li ġara, illi meta bdejt nara xogħlijiet li qegħdin jikdbu dawn l-awturi ġodda, bdejt ngħid isma' mhumiex il-bot minn dawk li qed li jien kont naħu parti fihom l-Ingilterra, maħniex il-bot minn hemm. U meta sirt insiq, meta sirt nafhom personali, irrealizzajt li veru għandna poeti tajbin hawn Malta. Naturalment il-moviment hawn mill-letterarju ma kienx biss għal-poeti, kien għal-letteratura Maltija kollha. U konna aggressivi aħna fil-letteratura li ktibna, konna aggressivi anki f'posti fej dana keċċewna minn ħafna postijiet. Kien s-serata tal-Manuel, per eżempju, għalunna dawn il-ridu jafu x-se naqraw. Qabel meta tajnijom il-lista, għalunna dawn il-5 biċċiet ma jistawx jinqrawaw. Għaliex? Għaxek. Il-Manuel għaxek. Ma wara sirna nafu minna u minnem tnej minnom kienet l-oġġezzjoni nħabba sess u t-tlita l-oħra l-oġġezzjoni kien ħabba il-politika. Right? Niftakar konna rnilom ġifiri jintom hekk, something abjat, tistax tagħmel kritika tal-pajjiż. Għaliex fuq kollox l-awtur, mhux se jikteb. Kemm se ndumu nikdbu bħall-antiki nikdbu fuq il-ġmil tan-natura, fuq il-fjuri, fuq l-imħabba u dan, aħna bdejna nidħlu f'affarijiet li qed jiġru f'pajjiżna. U pajjiżna kienu qed jiġru ħafna affarijiet. Biss il-ġlieda għall-indipendenza. Il-ġlieda l-oħra żviluppat bejn il-Knisja u l-Partit Laburista u s-soċjetà inqasmet letteralment inqasmet fit-tnejn. Tal-Manuel, pereżempju, niftakar Albert Marshall li intom kollha tafuh. Kien id-direttur tas-serata tal-Manuel, kena Manuel Bakjat, da ġifieri, għax konninna mmorru man-nies u naqraw fil-pjazzezz fuq is-swar u dan għadna issa naslu għal-Manuel u nsiru rispettabbli. U żammewhomna. Bertu Marshall għallina tinkwetaw xejn. U xaħna se nkunu fuq il-park, meta nkunu fuq il-park nagħmlu li rridu. Imma ma minnix li rridu, għax kif dit tinqara l-ewwel waħda minn dawk il-5 u pup il-portiera ġerrawna l-portiera u keċċewna mill-Manuel. U qed nsemmu l-moviment hawn mill-letterarju, x'fisser għalik? Fisser illi tani dak li jiena kont nemmen fil-letteratura fl-aħħar emmint illi anki Malta jista' jsir, qed isir, dak li qed isir barra minn Malta li kien hemm taqliba sħiħa, kważi rivoluzzjoni fit-tip ta' letteratura, fil-mużika u dan kollu. Hawn Malta nistgħu nagħmluhom. Allura sibt illi minn Londra għal Malta ma kellix fuq kollox dik il-qasma kollha x'in ġej bil-geddum meta ġejt hawnhekk għax l-Ingilterra. Londra hija l-pajjiż favorit tiegħi. Ma naħsibx Londra tal-lum li qed isir, ma insomma, dak iż-żmien kienet il-dan. U xi distingwi l-lingwa tal-poeżija minn lingwa f'kitba oħra? Inti tikteb ġeneri oħrajn? Nikteb ġeneri. Il-lingwa tal-poeżija x'għandha differenti minn oħrajn? Ovvja li għandek ir-ritmu u għandek il-rima, illi fil-proża ma ssibhomx, ngħid ma ssibhomx, suppost ma ssibhomx, għax jien għattom fil-proza, hemmhekk għattom il-ħsieb irid ikun evoluta l-poeżija, qasir għall-poeżija x'il-poeżija iktar ma titkellem fil-qosor iktar għandha saħħa. U kif tagħżel bliema lingwa se tikteb? Mhux jien nagħżel, tażilni. U kif tagħżel li ma ġeneru se tikteb? Ma nażlux jiena, tista' tgħid li għażilni hu. Skont il-burdata, ġilli jiġi ħsieb, u ngħid li għandi 4 linji ħelwin, nagħmel 4 linji, biss jekk ta' 4 linji. Imma dak di poeżija x'ħarġet bil-beat tagħha, għandi l-rima wkoll fiha, din nżomma bħala poeżija. U mbagħad laqajthom it-tnejn flimkien fil-poeproza. U mbagħad fil-poeproza laqajthom it-tnejn flimkien. U ġili konsidrajt li tikteb xi ġeneru ieħor ngħidu aħna t-teatru. Ġili ktib xi dram, ġili esperimentajt. Le. Il-ħabbu t-teatru jiena u kont nattendi għalhekk jien kont meta kont reporter ġifieri barra l-futbol, kont nikkaverja t-teatru u anki il-films ġodda l-inna il-press
kienu joru għomna ġemma qabel il-general release, għax qabel hekk mhux bħallum il-film. Għaw Malta għażi dara jmort nara film dal-aħħar. Kont waħdi fit-teatru. M'għandhomx daqshekk popolari. U taqralna ftit issa Tradiment u ż-żabra la bdejna nitkellmu fuq il-poet proza ta' Thomas il-poet proza. Jiena nikteb ħafna pożija ta' protesta. Il-pożija ta' protesta daħlek ħafna fl-inkwiet. Għax jekk tipprotesta mhux se tipprotesta biss fuq l-ambjent, tipprotesta fuq kif il-gvern qiegħed imexxi tgħidli mela inti xi bniedem li taf kollox le. Imma il-poeta huwa bniedem jekk m'intix sensittiv ma tistax tkun poeta. Issa dawk li aħna sensittivi għal bidliet li qegħdin jiġru partikolarment da żmien dil-kwistjoni tas-siġar, annihilazzjoni tas-siġar, ma tistax toqgħod kwiet. All right? Inutli li ċemplu li u jgħidu li nafu li kontra tagħna ta' intajt li trid. Jien dejjem ngħid li jiena mingħajr partit. Mingħajr partit. Ġieli votajt parti u ġieli votajt oħra. Right? Skont kif jaqbel il-programm tagħna. U ħadd mhu se jgħid li toħrob le. Jiena ħaġa darba fiktib li dal-aħħar li ktib fuqi fuq Charles Briffa saqsini. Għalli vik, di l-bicċa xogħol li daqqa jpinġuke blu, daqqa jpinġuke ħmara tlu ħanajlek, li ġiġ kulur inħobbhom jiena, alright? Però min tal-ebda kulur, jiena neutrali, jekk tgħid li għażel kulur, jiena nażel l-aħdar tan-natura. Jien dik, favur in-natura. U minn ikkasbar in-natura, jien inħoss li għandi nipprotesta. Inutli li fl-aħħar ktib li ħriġt PS. Alright, għallu li s-soltu tijak int kontra tagħna. Dawn l-affetti dejquni jiena. Għat xi ħaġa li mhix vera, u insomma, le, mhux hekk toqgħodx tgħid insomma, għat xi ħaġa li mhux vera, jekk bħalissa qed nipprotesta fuq toħta s-siġar tista' tgħidli li qed nikdeb, le, ma tistax tgħidli li qed nikdeb. Allura hemmhekk jiena inħoss is-saħħa tiegħi, illi jiena free li ngħid li rrid. Issa għal dawk li ħafna drabi għajdu li għax int kontra il-Labor per eżempju dara, forse ma jafux li jiena fis-60s kont fi żmien il-ġlieda bejn il-Knisja u l-dara, kont sports editor ta' waħda mill-gazzetti tal-Labor. Gazzetta li rida Mintoff, il-Voice of Malta, all right? U ħarġet minn l-isqof li kull min jaqra, kull min biħ, kull min jixtri, kull min jikteb din il-gazzetta ma jinqata mill-Knisja u dara. U niftakar li l-Anton Butiġieċi jiena ħabib kbir tiegħi jitnej Ħamruniżi u għalli vik. Rridu nafu se tagħmel inti, għalli l-prim kien ġifieri għal Mintoff, għax hekk kienu jgħidu l-prim. Għalli l-prim irid jaf inti qed inti taħsibni li jiena dak kienu jiftaħru li għandu ħafna soldati tal-azzar. U jena tu għallu inti li ħsibni soldat tal-parti, għalli ġifiri se tkompli, żgur li nkompli. Ġifiri dawna ma jafux l-istorja tiegħi li għodu ċabsuni ma dal-partit u ma dak il-partit. Jien dejjem Mart, jiena Malti, u bħala Malti inħobb lil Malta, niddefendi lil Malta. Issa, jiena anki f'pożija minnu jiena laborist nazzjonalist. Imma la jiena laborist, lanqas jien nazzjonalist, issa dina trid tara miktuba. Għaliex l-ewwel waħda jiena laborist nazzjonalist is written in small letters. Jiġifieri bħala prinċipju, laborist għax inħobb il-ħaddiem u nħoss għalih. Nazzjonalist għax inħobb il-pajjiżi li hu n-nazzjon tiegħi. Imma t-tieni linja u la jiena laborist, kapital L, issa xi tal-Labor Party, u lanqas jien Nazzjonalist, kapitali, mela għazrin tal-PN, all right? Għamilta dikjarazzjoni, issa edha miktuba, issa ma mirrit jgħamel hekk u jibqa' jattakkani jgħamelu, ma jaffettwanix li għandi nikteb, xorta nikbu. Hekk tlajt u hekk nibqa'. U fit-Tradiment u ż-żabra hekk għamilt u semma sinonimi miegħek bħala l-poeta tal-protesta nistgħu ngħidu. Dawna inserta bit-tnejn favur in-natura sewwa u ktibthom fi żminijiet moddija taħt amministrazzjoni differenti. Imma għadhom relevanti. Għadhom iżjed relevanti issa. Fil-vile l-inferxin fuq Zaq l-Eliqi
Nara ġrieħ ir-Redentur sidru spulpjat. Naġġara bil-lexxun sawru l-kuruna, kaħħala samru msiemer fil-ħamrija flok is-siġar li xettluna. Faċli tibqa' ħalqek siket tħares biss. Ma min josli l-art walidu għandu dmir jew li leħnu u d-dimalla li bissidu. It-trombi ta' Ġeriku jidħlu jżarżru f'nofs il-kant tal-innu mal-talba tan-nazzjon, waqt li n-nawżja mal-kustilji tifrex dliela dilja nixfa moħħna tinfet bħal berrina sa terrina. Hekk jista' jkun mulej, tħallix dal-kalċi għaddi minn għalina, madana kollu naf li jridu huma jrid mhux li jrid jiena. B'saħħtu ħafna dak l-aħħar vers għadu jissemma l-lum il-ġurnata naħseb nisimgħu forsi anke aktar minn dak iż-żmien. Biex hekk. Nisimgħu iż-żabra wkoll? Iż-żabra hija wkoll fuq l-irda tal-ambjent. U fil-fatt dina jien kont noqgħod il-Pjazza tal-Ħamrun. U l-Pjazza tal-Ħamrun kienet madwar hekk kollha imdawra bis-siġar. U konna għadna ġenerazzjoni li nobdu aħna meta konna tfal. Allura jien wara konna mill-homework kienu jħalluni mmur nilgħab il-ballun taċ-ċarruta fil-Pjazza tal-Ħamrun, imma fis-seba' tar-rattiqa tinfetaħ u l-papa kon nidħol, konna ġenerazzjoni hekk, kon nidħol. U ħafna drabi kont noqgħod wara t-tieqa għaliex f'dawn is-siġar fil-għaxija kienu jirritornaw la safar kollha, ma nafx x'ikunu marru jagħmlu matul il-ġurnata, imma ma jkunux fuq is-siġar. Meta jibda jidlam tarhom kollha ġejjin fuq is-siġar. U mbagħad ipespsu donhom they sting themselves to sleep. Ipespsu, jien kont tant naħu gost nisma' dik il-pespisa tagħhom, l-ewwel tkun qawwija, hekk andante, speċi, u mbagħad bil-mod il-mod, hekk allegro, u mbagħad bil-mod il-mod. Sakemm ngħid raqdu mela kollha la safar. U trajt irħobbhom it-tnejn, is-siġar u la safar. U darba ġew il-pirati, hawnhekk għandhom pirati jien, bislilem u dana u s-siġar għamluhom assolutament ma dana. Issa, it-tiżbir aħna nafu li kull siġra għandha bżonn li tinsabar minn żmien għal oħra, li tija ħajja differenti. Imma jiena li rajt l-effett fuq l-żafar li dawn meta ġew geġwiġija ma sabux il-artom ta' isnijien issa mur id-dar u kun naf illi ġi wieħed minn dawn il-magni mġiena kien isili u ngħid ara ma fejn marret. Bl-istess mod. Ġifieri bl-istess mod jien ħsibt għalkemm kont naf illi t-tiżbira x'imbagħad is-siġra terġa' titla'. Imma l-povrija safar li ma tkunx avżajthom. Aħna nkunu avżati isma' ħares tħallux karozzi dana għaliex dak iż-żmien ma kienx hemm ħafna karozzi, għaliex se jkun hemm għada se jkun hemm it-tiżbir. Dara safar ħadd ma qalilhom u jiġu u tarhom dak il-paniku hekk u dana taf temmenni li bkejt ta' tifel bkejt. U din poezija ġifieri ktibta bbażata fuq l-esperjenza dawn is-siġar ta' għalkemm dik ta' snin twal wara, snin twal wara. Nisimgħuha? Is-siġra tal-misraħ sal-bieraħ kienet tfakkarni fir-riti antiki tal-mara fertili qed tonos ħedlija fuq ħaġra godlija. Tfakkarni f'disinji ta' dellu ta' dija tal-wien fantasija. Dbennidni ġonija ta' friħa ju friħ, twennisni ġowejla ta' wensu mistrieħ. Imbagħad ġewwa l-misraħ il-bieraħ, bisriera u slielen armati ġew 4 pirati. U dritt marru ħdejha u l-biesa qaċtula, ċartula idea u xara minn nasa sa waslu u xara minn rasa sa waslu sa nasa u s-siġra la tnifset protesta la lisnet la karba tuġieħ. U telqu l-pirati bis-sriera u slielem. U s-siġra s-serrata ħallewa waħedha titnieqat fl-ispazju ta' miżraħ li krieħ. U ġew fil-għaxija la safar u staġbu b'dil ħerba qatih. Uħud minnhom bkew. U telqu ħosbina fuq ġwina ħiċċomb f'kien ieħor ifittxu dil ħerba jinsew. U ruħi titbenna mdorrija banjietom
mis-siġra kennija ħassejta seħibhom ftit jira agonija. U baqa' ġo moħħi l-lejl kollu bla frijaj, bla weraq, bla tjuru, bla ken, sokkoħxon ġo misraħ iqattar id-dem. Dawn il-poeżiji ta' protesta sibt xi oġġezzjoni għalihom dak iż-żmien kien hemm min kritika kietilek forsi qed tesaġera. Le, però le, da kunna għax għal-bidu kunna noħġuhom aħna. Ma nurhom lil ħadd, naqbdu morru għal printer, tajpjawhom aħna ġifieri u dana, nsibu wieħed li jissettinna u da, ġifieri ma bla ċensura konna nagħmluhom, kollha konna noħġu aħna. Imma mbagħad meta beda jkun hemm il-publishers li bdew bil-klat kodba Maltin u mbagħad wara oħrajn, il-publishers ħassew iżjed responsabilità, allura bdew jasru. Publishers iżom man-naħa tal-awtur, all right? Għax nemmnu fil-libertà tal-kelma ukoll. Imma ġili żammewna. Per eżempju, meta kellna wieħed mill-iktar kodba li ħabbatna, insertajna wkoll jien u Luciano Mikallef fih id-darba kien wieħed bil-Malti li jismu Faltamira. U dan. Hemmhekk kellna sew stampi daqsxejn waħda skifużi. Għaliex Luciano rrid jagħmel il-ħaddiem imsallab Isu Kristu imma laqas il-biċċa fuq il-parti tiegħu ma kienet u oġġezzjonaw għaliha. U jiena kelli linja politika li l-publisher għalli din titnaħħieli. Għattu le, ta' ma titnaħħiex di. Għattu ma tagħmilx sens il-poeżija, għalli mela ma nagħmlux il-ktieb. U Luciano għalli le, fik ta' insomma, ġifieri ara d-diffikultajiet li nidħlu fihom. Għattu l-publisher ħanajlek, jekk nikteb f'dil-linja nagħmel puntini u fil-linja ta' taħta nagħmel puntini, u ħadd ikun jaf fuq li ma partit qed nitkellem, mhux waħda qed fuq jew għara fuq jew. Għalli nikkonsidra, baċċempil li filgħaxija għalli nagħmlu għajek. Nagħmlu għajek. Għalli għax it-tajpjajni aħna u rajna kif inhi. Li għalija ġifri ħmerija. Imma wara li għaddejna dik, Umbat, niftakar għax konna sejrin nipprintjaw ħazzabbar u ħazzabbar kien hemm l-istamperija tal-mużew. Ma tax kas tal-materjal, ta' kas tal-materjal, probabbli kien iżomna għal-da. Imma l-istampi mal-ajrom meta għamaru dana. Għallu, din għal-ktib, din ma taħroġ fil-ktib. Għallu, ma skużani ta' għallu, jekk marru Ruma, il-Vatikan, daqs kemem statwi u dan għax dan għamel ġifiri Ġesu Sallepek, kollox jider u dar. La, jien żgur da ma ramlux. ċeċu għat, ħammu, inkellem l-gbarnet tal-mużew u mort bil-dana u kellimtom insomma u għattilom il-ktib huwa serju tistaw taqraħ kollha kemm intom, all right, imma l-awtur ma tista' lill-artist, ma tistax tobbligaħ kif irid ipinġi l-ħaddiem. Luciano irid ipinġih imneżza minn kollox, mid-drittijiet kollha. All right? Għalli issa nkellmu aħna lill-printer u l-għada morna għattu importa ċempillu dum ħalli għadu morru għandu ħalli neħilsu għadda l-ktib għalli. U mort għandu, għattu isma kelmek, iva għalli kellimni, ma tfissirx li konvinċini ta' għalli morru u għamluħ possiħor. Intikom il-materjal l-ħat li s-settijajt, imma dawk l-istampi għawnek ma jisirux, għax jinroħ wahda għandi, għalli. U meta għalli jinroħ wahda għandi, ftakat fin-nannu tijaj kif kien jitkellem, u għat, no, jien nista nafsu bżiet il-dana, u badna l-affarijiet u morna stamperija oħra, dak iż-żmien kienet stamperija żgħira, stampatur wieħed magna waħda, all right, u għallinna u l-għajim mbagħad iġdaw l-affarijiet għajdu li tridu, pinġu li tridu, u hekk ħareġ il-ktieb. Ġifieri kellna żejt ċensura wara dik li. Ma kellkom ukoll il-fibra biex tiġġildu għaw taraw kif tistgħu. Jekk temmen fik innifsek u fl-qed tikteb, naħseb minn armatrit dana, mhux biex tagħmilha tal-hero, mhux problem. Tkun konvint. Konvinzjoni. Ekku. U x'kienu l-influenza? Waħda li rrid ngħidlek ukoll kienu wkoll għax aħna l-moviment hawn mill-letterarju, ġifieri apparti minni, u jien m'għandix naqsam fid-drama, konna ntellaw id-drammi wkoll. All right, so kellna l-Albert Marshall tella drammi u darba ridna ntellaw dram.
l-imdina qudiem il-katedral. Zamma għonna u koll, għaliex ġibna zifna ta' tfajla tisfem bit-tutu. Taf it-tutu dara, li aħna għazmizza li tinna frasna li soġġezzjona għalija. U inti, ġviri, mux il-moviment, inti l-tqajt ma' okkazjonijiet oħra ta' ċensura fil-kitba tijak? Le, daw propju, għaxum bat, bdejna nħorġu l-rid. U bdejtu t-sfidaw xiftit? Ma naħsibx għedin nisfidawhom da żmien, apparti li gergru ġifieri meta jintlaqtu politikament, għarajt minna ħata nisi qatt ma smajna xejn. Donna ċedit l-armi isa. Għax kidditna daqsxejn fil-passat ukoll. Le, ma naħsibx li da żmien għandhom. Daw li qegħdin jilbu bħalissa jiena naqra xogħlijiet moderni għax bħalissa għandna jiena nammetti, forsi uħud minn sħabi mhux dejjem jammettu, insomma, jiena nammetti illi għandna line-up vera tajba ta' żgħażagħ li qegħdin jikbu in all fields, ġifieri li qed jagħmlu t-teatru, fil-poeżija, ma nsemmix ismijiet għax it's invidious, għax mbagħad kun ħallejt oħrajn li dara. Imma jidirli illi l-letteratura qiegħda f'idej tajba. U temmen fl-autoċensura? Ġilli nagħmel autoċensura jinti għajjen nifsi. F'liema każijiet? Ikunu kwistjonijiet politiċi, reliġjużi, ma nafx, anka forsi. Inħoss li għamilt aċċenn wisq fuqha. U jiena nemmen illi ħaġa jekk ittija daqsxejn ta' pastell hija aħjar milli ittija kudu qawwi li dana, illi iktar tiġbed attenzjoni. Allura ngħid ħalli l-istess ħsieb, imma rrid naħdmu iżjed. Jiġifieri dan qisu jidħol fil-proċess tiegħek ta' reviżjoni tal-kitbiet tiegħek li tipprova tratta b'xi ftit il-kitba xi kultant. Mhux ħafna, għax l-iktar ħaġa prezzjuża li nħoss jiena hija li jien għandi l-libertà li ngħid li rrid f'pajjiżi. Bidlu ftit is-suġġett. X'kienu l-influenzi letterari u artistiċi Maltin fuq ix-xogħol tiegħek? Bħala poeti vera li ngħid Duncan poeta kbir, imma jiena l-favoriti tiegħi kienu Carmelo Vassallo, min kien daqqa ta' Ponni Darbatani, Anton Buttigieg, Ruzar Briffa, il-prinċep tagħhom kollha. U għadni dispeċut sallum laqt ma kellimtu, u aħna jien kon noqgħod il-belt, kantuniera l-bot minnu. U dik il-kantuniera u jifdi il-kantuniera, u ma kontx nafu, però kont għadni minix konvert għal-Malti. Mill-Ingliż għal-Malti. Mill-Ingliż għal-Malti. Imma anke meta studjajtu kont ninġibet li l-pożijiet tiegħu. Natura u tagħmel ħafna bija. Meta nara dbatija tal-dana, anke pereżempju nara il-problema li għandna bħalissa b'dak il-vapur, li tista' tara miż-żewġ naħat, tara minnaħa illi jekk se nibqgħu naċċettaw vapur wieħed wara li ieħor se jkollna exodus kbir, issa l-Italja pereżempju Jusin nisħol dawn l-affarijiet. L-Italja qed jagħmel sew jew le Salvini. Jien ngħidlek illi purament in terms of humanity, dawa li dawk in-nisbatu li ma tħallihomx dana, però min-naħa l-oħra jekk tippermettilhom jien naħseb nofs l-Afrika lesti biex jiġu fl-Ewropa. U daw għandhom il-problemi tagħhom. L-Italja stess qed nara li nużolodu għandhom 3.1 trillion, mhux biljon, miljun jew biljon, trillion, 3.2 trillion dejn. Kif jistgħu daħlu lil dawn ukoll? Jiġifieri nidħol f'dawn il-dan. U ħafna drabi nħossna ma nistax niddeċiedi. Allura anki bħalissa għandi storja f'dawn in-novelli li se noħroġ fuqhom. Fuq il-kwistjoni. Ma ngħidx għalissa fuq għax għandna qiegħed naħdimha imma wasalt jiġifieri to mind it up. U semmejna xi poeti, semmejt il-Carmelo Vassallo pereżempju. Tgħidilna ftit tkun tafu kien jgħalmek u xejn? Kien jgħallimni. Carmelo Vassallo jien kont student u kon it-teacher tagħna. U għalinna għal-għada tiddu tistudjaw bil-poeżija, among others ġifieri, kellu waħda tiegħu. U x-xorti ġiet.
Għax kien jgħadina l-luminti għajda, li f'dil poezija tiegħu għalli fenek, għajdi li bdejt il-laqlaqax, ma konx ħassejta l-poezija, vera kont rajta, imma ma konx ħassejta that particular poem. U għalek, ġifiri ġib il-mot, jek kwiet, mar minn warajja u fajarini. Mux suppost jamela, ma dakkar minn fassallu, konna nħobbuħ. Karattru. U Anton Buttigieg u kol kontafu, xek semmejtu bħala influenza letterarja fil-kibit. Anton Buttigieg. Anton Buttigieg poeta tal-natura u poeta tal-familja u kol. U Buttigieg kien jiktiblek tugging at your heartstrings jgħidula. Per eżempju, dik il-famuża poezija meta ritorna wara il-funeral ta' Dana u ħares lejn sodda għal tnejn mifruxa għal xejn. Missek. Naqraw poezija, forsi naqraw il-poezija beat. Mela dina edha f'analiżi 70. Alright li konna jien, Oliver Frigieri, Daniel Massa, Wieħed Barnett, u Mario Azzopardi. U kien qed nagħmlu analiżi tas-sebgħinijiet. Dak iż-żmien kien hemm żmien il-hippies, alright, u dana u dilettant ġifieri imur il-beat. Bdiet li fejn qabel dejjem bitfajla f'idejk u dana issa bdiet tagħti għal rasek u kulħadd jagħti għal rasu u ngħidula il-beat. Dak iż-żmien għexta, ma qatt ma impressjonatni ħafna. Hawn lil-lejl l-ewwel tas-sena d-diskoteka tal-Palm Beach. U bladi u blada, il-ħoss tal-Beatles isaltan fuq il-ħamba. Tisker il-ġenerazzjoni beat fis-saltna tal-aljenazzjoni f'dinja mostru mekkanizzata. Għallu ġieħu l-insomnia pillo l-iriġment. Għal-ksiħ xitwi xoqladam spirti gelgul. Għad-dwejja vojt tal-ħajja, ħaxixa u beat. Toddon flimkien jekwaw aljenazzjoni. Mela kulħadd iċabċab, obla di, obla da, fernezija taqbis ċaqli dawrin, geġuġija ta' rjus saqajn idejn, duħan u dlam u duħan, u dwal fosforescenti ħodor ħomor viola blu, il-sna telan jimbarmu bejta srib tal-Orient. Beat, irvel. Beat, kultura. Beat, alienazzjoni. Tħullura fil-ġuf, jew moffa tal-moħ. Namel analiżi tas-soċjetà ta' żmieni tas-60s, the swinging 60s. Għax hekk jgħidulhom the swinging 60s. U dak iż-żmien nimmaġna li kont taqra ħafna wkoll qed tagħmel sena tgħix l-Ingilterra, ġifieri kont taqra ħafna letteratura Ingliża. X'kienu l-influenzi letterarji u artistiċi barranin din id-darba fuq xogħolok? Dak iż-żmien forsi anke llum. Ma kienux ħafna differenti milli aħna mbagħad tal-moviment konna nikbu ta' ġifieri, kienu differenti ħafna minn dawk li studjajt jiena bħala student. Għax kien żmien differenti, kien moviment. Pereżempju jiena gradwajt fil-64 u matul l-Ingilterra fil-66, ġifieri ma kienx hemm xi qasma, imma fil-64 konna għadna il-poeżija tkun rimata. Meta ġejt lura sibt li f'dik is-sena Sara ma insertaw kienu twildu kibru 4 ġuventuru anke tfajlit ftit kellna li kienu tal-affarijiet tagħhom u li kienu maħluqin għall-protesta. Mario huwa protesta assoluta. Jien li kont nikteb ħafna fil-protesta bi anke ċertu affarijiet tiegħu konna llum Mario mor daqsxejn iżejjed. Jagħmel li bajnejha speċi kull ma kien joqsu kien jgħallimur fir-rokna u ċek mal-ħajt. Konna naħdmu ħafna tajjeb jien u Mario. U bħala influenzi barranin, kien hemm xi kittieba li kienu influenzi barranin, kien hemm xi kittieba barranin li kienu jinfluenzaw il-kitbiet tiegħek dak iż-żmien? Iva, dak iż-żmien bdew jaslu Malta kodba, dik ħaġa li interessatna ħafna. Kodba, Penguin, 3 awturi, 3 poeti Ingliżi taħt 10 waħda, jisi? Jekk tajt li nisemmihom bħalissa ninsa l-ismijiet. Imma waħda imma l-iktar li dana l-Amerikani bdejna nfittxu l-awturi Amerikani
dew anki per eżempju l-ambasċata li kienet hawn, l-ambasċata Amerikana, niftakar kienet batet għalina jien Mario u Oliver. Li għalina tlieta kienet batet u tatna ġiex ħodba li ħarġu il-dan about current American literature. Impressjonawna, ħafna impressjonawna. Għax kellhom affarijiet li laqas il-poet Ingliżi ma kienu għadu Kienu innovattivi għal dak iż-żmien. Biex neqreb ftit is-suġġett, kif bdejt tikteb u għaliex bdejt tikteb? Xi ħaġa minn ġewwa timbuttak għall-kidba hu. Jiena, meta kont żgħir, il-papa kien joħodni kollu, il-papa kellu l-affarijiet tiegħu jew kellha jien kelli l-affarijiet tal-papa. Konna nħobbu il-futbol u konna nħobbu il-films. U l-papa kien joħodni miegħu. U meta tara dawn u kont pereżempju mort rajt logħba meta mmur id-dar fuq Pitazz ngħid li mort hemmhekk u nagħmel l-opinjonijiet tiegħi għalija ġifieri, mort rajt film, inkun irrid naf minnu mal-artisti, noqgħod attent, kultant kont niktibhom hekk, issir ma biex ħalli r-rapport tiegħi għalija ġifieri għali. Kont nagħmel l-isem tal-film, l-isem tal-artisti u t-tema u nagħti l-stars hekk jogħġbok, kemm oġobni u kemm oġobnix dan il-film, snix dana. Ġifieri, l-affarijiet jibdew minn żgħir. L-affarijiet għadhom jinteressaw mill-lum bħal pereżempju l-sports, partikolarment il-futbol, is-sinema li ma tagħmilniex effett illi immur nsib ruħi waħdi. Mara tiegħi ma toħroġ gost għax dejjem ħasset is-sinema bħala social dana u ma marix ħaġa soċjali s-sinema, tmur u ssib nofsu żgħar nies kollox. Ma nafx kif jibqgħu jaħdmu jiena. Ma dawna minn żgħir ġifieri kont miġbut lejhom. U minn żgħir kelli l-ħajra li nikteb xi nota hekk u dana. U kemm kellek żmien, pereżempju, meta ktibt l-ewwel poeżija tiegħek? Kont il-leċew, ġifieri kont talaqt 12 sena. U l-ommi kienet l-ewwel poeżija. Dik l-ewwel poeżija. Nismawha? Din hija il-poeżija l-ewwel waħda li ktibt f'perjodu li il-ħin kollu nikteb l-Ingliż, però din ħarġet u ħarġet f'daqqa ma korriġejt xejn minnha. Wara rrealizzajt ma kienx għalfejn kellu jgħidli Carmelo Vassallo għalli Duncan qed jaħdem fih. Issa Duncan mhux waħed mill-favoriti tiegħi, imma f'ċertu affarijiet laqatni ħafna. U hawnhekk anke inti se tinduna għandi ċertu linji li tajdaw linji Duncarmiani. Illum int mejta minn duda taħt it-trap u s-siġar ta' ċipress. Kulħadd insib, imma f'dil qalb li jint wellidt u ħabbejt sewwa, il-fakra tiegħek ma tmut qatt. Jien issa kbirt kif xtaqt tarani, 17-il sena xmux ħarquli ġbini. Ġewwa għadmi għadu jisalta nadmek, u għalkemm qalbi tista' taqa' fid barrani, biċċa minna tibqa' tiegħek u ma jeħudilek ħadd, għax jiena demmek u inti l-erq ta' drijaj. Imma kultant ninsik, għadirni, mhux għax irrid. Id-dinja titħaq u d-daħqa tagħha tisraq li qalbi u tifridni minnek. Ma malli d-dinja d-duru tuli snina, fis nerġa' għandek nitlob maħfra u mat-talba toħroġ ta' karba qawwija. Om, kemm kont għażiża lija. Sa inti stess tinduna li dik l-idea tal-erq ta' drijaj. Ħaġa waħda ma' ħaġa waħda ma' Duncan ġifieri kont hemmhekk u dana li ironikament mhux poeta li hu favorit tiegħi. Nammetti li hu poeta kbir, nammetti li hu lilu biss ħaqqu li sem ta' poeta nazzjonali, però m'għandix dik il-ġibda ta' dem ngħidilha jien leh. Intellettiva, jirbaħni intellettualment, imma id-dem li ġbidni lej Rożar Briffa, lej Carmelo Vassallo, lej Anton Buttigieg u dan. U għadek tikteb illum il-ġurnata? Iva, għadni nikteb. Għadni kif noħroġ l-aħħar ktib tal-poezija. Dana huwa Viktor Fenek il-poeziji, għalhekk għamiltu hekk. Viktor Fenek il-poeziji. Tkellimt ma' Oliver fuq il-dana u diskutejna. Għalli bħala collected poems, Vik, għalli
kont ngħid il-poeziji, m'għandix tajt li ieħor, pereżempju kif tajt il-dana, u Oliver nirrispetta ħafna, u għamiltu hekk. U dana fih, ġifieri, hemm 8 Poeziji minn 8 ġabrit. 8 ġabrit kollha poezija. Meta ngħidu ġabra poezija dejjem osra dawn jkunu ġabrit, all right? U għadd daqshekk. U bdejt nikteb il-proża u ktibt l-ewwel romanz. Kibt l-ewwel romanz, fil-fatt rebaħ li il-premju, qassamt il-premju għax kellu ktib ieħor tajjeb u ma' Trevor Zara u dana konfondew u ddeċidew illi jituwunna ma' shared il-dana. Imma kien l-ewwel attentat tiegħi, all right? Again, l-istorja hija ta' bniedem li qatt ma tkun taf ismu Q, dawk li għamlu review kollha qalu li Q huwa int. Trom nista' jkun għax hemm ħafna minni u dana ma marridx nagħmel eżattament jiena. U dana jintaqa' ma' 4 ħbib mill-passat, all right? U naraw. Per eżempju, chapter ġibhom fis-60s, meta Malta bdiet tinfetaħ għandna l-indipendenza, Malta bdejna nibnu ħalli nġibu daqsxejn il-barranin u ħalli jgħinu l-independent, jgħinu l-ekonomija Maltija, minħabba li l-Ingliżi kienu qed jaqtawna ħafna mill-budgets li kienu jtuna qabel. Bdejna nagħmlu l-aċċenn fuq nibnu sabiħ, all right? Fil-gazzetti ta' barra namlu advertisements ta' our beautiful beaches and under the Maltese sun, daw l-affajt romantiċi, you see, u they fell for it tax kienu jiġu blam, emmek beda l-veru turizmu, emmek kien beda dak iż-żmien. U minna ma trid, teffettwak. U hemm xi żmien meta waqaft tikteb metet daqshekk jew dejjem baqgħet għaddej? Le, ħaġa wara dejjem baqgħet għaddej għax jew reportage fil-gazzetti, għalkemm issa ili li tajtu reportage fis-74 tajt il-gazzetti kollha, kont nikteb kifatlek kont nikkaverja l-sports, il-films u teatru. Per eżempju, il-plays ta' Francis Ebejjer kollha kkaverjajthom jiena u għadhom jgħidu li sallu għax ma toħroġhomx il-plays għaliex ħareġ ktib eċċellenti fuq id-drama Maltija, partikolarment fil-Manuel, minn Dr. Paul Xwiereb. Imma Dr. Paul Xwiereb il-plays ta' Francis Ebejjer ma kkaverjhomx, għas sempliċi raġuni li juk nikun fihom. Paul kien attur ukoll. Allura, billi jiena kkaverjajthom kollha u Francis kien ħabib tiegħi, anki pereżempju sar ħabib tiegħi, għalkemm Francis huwa ma tafx fejn intem hija ġifieri, għax Francis is his own man, misterjuż, ħafna misterjuż anki f'ħajtu għandu ċertu taqrib u dana, imma konna close biżejjed illi pereżempju meta jasal il-miliet kien jiġi għandna darba minnhom jikol għandna kont diġà miżżewweġ u għandi ġiex tfal żgħar u dan u mbagħad wara li niklu Irene il-mara tiegħi toħod tfal fil-kamra tagħhom biex jordu u noqogħdu nitkellmu jien u hu. Li kien jagħmel kien iġib taxxa u bajt, mhux u bajt ġuġu, li t-tifel għax kien ħobba, u meta konna nitkellmu jien u ħaġa però kien jagħmel li dak ifejjeb il-sigarru. Il-kamra fejn konna iddum ġimgħa bir-raħa ta' sigarri. Sejjerek, għax kien kajman, bassa ma t-maqdrux kif t-maqdru għandek il-jum fuqek, ma tantx kien jieħu il-kritika dara tajba, imma il-reviews tiegħi naħseb kienu jogħġbuha. U il-poeżija waqaft tiktibha? Għadek tikteb sal-lum imma bħala ġeneru? Le bħala ġeneru qed nikkonċentra fuq il-novella. Ok, fuq il-proza. U kien hemm perjodi differenti fil-kitba tiegħek tidentifika hekk xi perjodi? Naħseb mill-bidunet kont kritiku fuq ħafna affarijiet. Forsi l-kritika minn żmien għal żmien tajt hawnhekk iżjed kelli aċċenn fuq il-kritika tan-natura, hawnhekk fuq il-kritika politika, jiġifieri u dana. Ma naħseb in ġenerali kritiku.
Kieku tistaqsini illum int ma' min iżżomm, ngħidlek m'hemmx ma' min iżżomm. Wieħed għal ċertu raġunijiet u l-oħrajn għal raġunijiet oħra. Il-poplu Malti kważi waqa' rajt illi jixtieq parti ġdid. U jien dejjem ngħid għaliex ma jkunniex il-partit tal-ħodor. Ġifier il-partit tal-ambjent. X'inhu l-ikbar xkiel li sibt matul ħajtek biex tikteb? Diffikultà forsi. Le, ma nasibx. Li kellek. Kull ma rrid tikteb, ktibtu. Okay. Darba iċċensuraw li dana, darba fl-istess klip ta' Faltamira li semmejt, ġifieri semmejtilek u ma daqatlek u kien hemm linja tiegħi. Right? Kelli linja, ippruvajna pereżempju Nippreferi naqra. Ippruvajna id-demokrazija nazzjonalista u l-libertà saret libertinaġġ. Ippruvajna s-soċjaliżmu minn toffjan u s-serjetà saret sarima. Zdana oġġezzjona għalli le, in-nazzjonalisti u l-mintoffjanizmu ma semmihomx. Għatlu ma għandix bilanċ jien, għandi bilanċ u għandi dritt li ngħidu. Għalli le, dawk il-ktieb irti u Luċjano għalli fik laqas ħaq. Illi ħabalja ma tistax għamil xi ħaġa. Ħatlu ħanna għamel kompromess miegħu li dawk il-kliem id-demokrazija nazzjonalista u s-soċjaliżmu minn toffjan nagħmel asterisk minn flokhom. In-nies rashom fuq onhom jafu x'hemm minn flok l-asterisk u għamilt in-nota li dawn miżmumin bil-dan. U l-publishers li kienu għadhom kif jibdew il-Gulf il-Gulf Publishers, illum għadhom xin operazzjoni għax miet l-ħuner, għalli, insomma, ma tħalġ mill-bib għaddej tħalġ mit-tieqa, għalli ma serħalluwa. Ma la-fola kienet hekk bl-asterisks, xorta sibt min jiġi ikellimni, għalli għalfej sembihom id-direttament. Ġifir mela daw Sacred Cows, il-partiti Maltin. Tajba, allora il-Knisja nattakkawa kemm irridu. U ġawna għax politika, għax jistaw pattu jenna in private life, allora daw ma nsemmuhomx. U dik ta' Sacred Cows ma nistax għalija jien, nothing is a sacred cow. L-ewwel waħda jisimha Pilatu. U allura silti dejk, miskin. Isek jien. Isek hu, isek hi, isek hu, ma isek aħna. X'dinja ta' Pilati din, għax it-nuri, kemm aħna folots, kollu kemm aħna. L-oħra, PS, m'għandix taqsam mal-ktieb. Imma kienet l-aħħar f'dal-ktieb dik, u kienet switch. U hawnhekk qed induna illi kultant ngħid dan żgur l-aħħar rimi. Kultant naħseb dan kollu għalfejn. Kultant inħossni ftit ieħor u nafas is-switch. Taħseb li hemm element autobiografiku fil-kitbiet tiegħek? Hemm element autobiografiku kważi f'kull awtur, anke meta ma jsemmix lilu nnifsu, kważi f'kull awtur. Bla ma jrid Bla ma jrid juża lilu nnifsu. U stess huwa l-ewwel tafal biex tibni dana. Mbagħad toħu xi ħaġa minn għand dak, minn nies li tkun tafu dana, għandi kultant anke casual acquaintances, kultant ma jkunu acquaintances xej people you see in the street, illi inti taqrom, ma tfissirx qrajthom tajjeb, right, forsi li ħsibt fuq dik li għaddejja m'għandax taqsam xejn mal-karattru tagħha, imma hekk laqtitni, allura jien kif laqtitni rrid nikteb. Jiġifieri il-kitba għandha mill-awtur stess, minn ħbibu, minn pajjiżu, mill-qed jiġri fid-dinja, kollox. U mistoqsija li kien insaqsik jekk kif taħseb li dak li kien qed jiġri madwarek fil-passat forsi anke llum affettwa l-kitba tiegħek. Iva, affettwa ħafna. Pereżempju, ir-romanz li ktibt li kien jismu Ix-xitwa ta' wara s-sjuf. Kienet is-sjuf tas-sittinijiet, meta f'daqqa waħda d-dinja infetħet, il-hippie revolution. Aktar liberalizmu. U liberalizmu u dana.
Imma il-persuni li qegħdin jiftakruhom dawka, illum il-ġurnata qegħdin late sebgħinijiet, fis-sebgħinijiet, mela għandek mill-50s, mill-60s, early 60s, għal late 70s anki into the 80s, you see. Allura dawna jintaqgħu għandek chapter qegħdin jitkellmu fuq id-dinja tal-lum, problemi tal-lum u dana, u għandek il-chapter ta' wara huma meta kienu żgħażagħ. Ġrem dak naqra kontrast. Terġa' mbagħad chapter 3 terġa' tiġi għad-dinja tal-lum bil-problemi li għandna dana li jkollhom il-karattri, imma ta' wara nerġgħu niġu għas-60s. Allura għandek ukoll studju fil-karattri kif f'wieħed hawnhekk ta' 60s tant jieħed jidher ferriħi u dana u tajt ta' kif sar daqshekk bozzu. Meta narawh fid-dinja moderna, probabbli tot anki għalija ġifieri wkoll ta'. U fil-fatt għalhekk għamilt ix-xitwa ta' wara s-sjuf, kulħadd jistaqsini għaliex waħda fil-plural u l-oħra fis-singular, jien ħobb nagħmelhom dawn. Għaliex id-din għax rid ngħid illi fid-dinja taż-żożija every day is an adventure. Allura kellna ħafna sjuf. Imma l-oħra meta Xitwa hija xi ħaġa kompleta. second shift baqajt persuna imma il-bot ħafna minn kien dana, allura issa għandna xitwa kompleta. Fuq hekk li għamilthom. Anki pereżempju dal-ktieb li se noħroġ, se ngħid l-ewwel ħaġa fuqu se ngħidha lilek jismu Xita Skiet. Daqshekk Xita Skiet u mbagħad l-introduction Xita Skiet u memorji muġuwa. Għaliex meta bniedem jgħaddi minn dana u jgħaddi minn ħafna uġieħ fil-ħajja u jgħaddi ħafna uġieħ, pjuttost jaqaf iskiet, ma jipprotestax iżjed, jaqaf ċertu skiet u ċertu monotonija. Allora dik hija x-xita kontinwa li niżla però bil-mod. Il-Malta li ngħixu fiha illum. Skużi? Il-Malta li ngħixu fiha illum. Kif tara nbidlet? Jien laqas narafa, laqas għadni narafa, apart il-dawn il-karozzi li jgħam. Ma nistax inkerger kontra tagħhom għax jiena fis-sigsi kont wieħed milli daħalt, ma li bdejt naħdem daħalt karozza. Għax tant kelli attivitajiet l-ewwel hemm bil-karozza kont illaħħaq. Imma qed nara ħafna differenza. U l-aħħar mistoqsija. Kif tħares lejn l-iżvilupp li seħħ fil-qasam tal-letteratura Maltija minn meta bdejt tikteb inti? Naħseb diġà għatlek li għandi kull rispett lejn dawk li qegħdin jikbu llum. Bħala bidliet fil-letteratura. Bħala bidliet li saru fil-letteratura, pereżempju, intom fis-sittinijiet kontu qegħdin tagħmlu affarijiet ġodda, tesperimentaw iktar. Illum il-ġurnata tara li tkomplit din l-esperimentazzjoni jew forsi. Ejja, tkomplit. Ifhimha qegħdin il-ħajja qed ipinġuha kif inhi. Mhux ituha kulur sabiħ biex nidru anki aħna sbieħ. Le, din kull issa jekk tittobodni jekk tgħidli li qed ngħid għall-awturi moderni. Jekk trid tgħidlu ma dika għal dawk għamilta din għal dawn. Le, dak qed jgħidu dik qegħdin jikdbu kif qegħdin iħossu. Ġifieri għalmenu mis-60s tallimna dik li tikteb kif tħoss, mhux kif tippretendi li s-soċjetà għandha tippretendi li inti tħoss. Tikteb li tħoss. Ma toqgħodx tgħid se ninkwita lil dak jew se ninkwita kera ma tiktibx. Għax ħafna mill-ħajja hija nkwiet. U jekk se nwadbu kollox taħt it-tapit, x'ħajja għandna? Le, jiena nemmen ħafna fil-dawk u llum il-ġurnata. God bless them, ġifieri, għandhom ħafna affarijiet favorihom. Aktar opportunitajiet ta' pubblikazzjoni. Pubblikaturi ħafna li jistgħu jagħdu lek il-ktieb. Għandek il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb illi kienet idea tiegħi li kont lil-Bert ġifieri. Li kont interessajtu l fil-fatt meta sentejn ilu tawni dik il-medalja. Formaj l-istatwetta for services rendered to literature.
Għat dit fisser doppju għalija, għalix dinja kienet ideja tijaj. U li meta kellimta mal-ministru, għall-interessatni ta' ħafna interessatni, iktibili. U jien kontat u hija bħal-ministri dawn. Ħajlas minni, għalli iktibili batili, imma kien vera, xjemplit l-segretarja tijaw, matul il-ġimma, għalli għallek għet jistennija fuq il-mejda. Nar it-tnejn, kien ċemplit jgħone Friday, nar it-tnejn jixtaq fuq il-mejda. U fil-weekend ktibta. X'għandi frasi li għandha tkun il-nar. Minn dakinhar mxiet ħafna l-qoddim, illum jomu fil-flus, aħna kollox naħorġu aħna l-kodba konna, aħna noħorġu l-flus, isna tal-laba morru fil-ħwienet biex naraw kont tajtek tużana kopji. Fixa, inti xara għand n-nies issaħalluna ta' għaddu darbohra. Isna tal-laba konna, illum il-ġurnata għandhom id-dritti tagħhom, issa il-ġimgħa d-dieħla se nintaqgħu anki fuq id-dritt tal-awtur, id-dritt tal-ħlas li għandu jitħallas, għax hawn ħafna awturi jikdbu, qatt ma raw solt, all right? U miex edha fair għaliex il-proofreaders jitħallsu. Fair enough. Kulħadd għandu jitħallas ta' xogħlu, min ipinġihom partikolarment il-kodba ta' tfal jitħallsu. U l-awturi pa' jisaffar, anki jekk ċertu publishers jagħmlu lek il-kuntratt, wara ma jonorawx. Tittoq isek tal-lab, tmur meta se teri xi ħaġa minnhom. Din hemm bżonn tinqata' lill-awtur isu tal-lab. Kif konna dik il-poeżija tal-poeti, kif konna il-dan. Jiġifieri imxejna ħafna l-qudiem. Issa l-aħħar li baqa' din ta' drittijiet. U ma nafx is-suppost ngħidha, jien ma naħsibx li daqshekk sigrita li ma nistax ngħidha, imma il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb skont kif arrafni Mark se jkollu il-qudiem id-dar tiegħu il-belt. Naħseb tafu, alright, mela ma kxif xejn. Il-kuxjenza safja, sejjer il-ġenna. Ekku, jiġri ħajġu onorati il-kittiba, jkun hemm post tal-kittiba. That's right. Kif għandu jkun. Nagħlqu forsi bi ftit ħajkus u fl-aħħar bil-poeżija jien. Jien idealist. Nemmen f'dinja bla passaporti, bla frontieri, bla kulur. Jien prattiku. Nemmen fil-lum, fil-mewt, fil-ħidma, fit-toqol tal-ftehim. Jien romantiku. Nemmen fil-ġustizzja, fil-imħabba, fil-spuħija. Jien realist. Nemmen fiċkuniti, fil-żball, fil-iżolament. Jien ribell, kompromessist, nibni u nfarrak, nemmen u niċħad, nobot u nħobb. Jien ħafna nies, u jibni dem wieħed, jien, min jien. U saru ħafna. U tintlaqa tajjeb mal-istudenti. Tintlaqa tajjeb. Issa li kont se ngħidlek hija illi xi sentejn ilu jiena bdilem il-ġurnata nara il-kompjuter jiena li sempliċement dak isemmi it-teknoloġija ħaspażmi baj, right? Għatmanet, imma sakemm niftħu nara x'qalu l-gazzetti u dana, all right. U f'waħda mill-gazzetti favoriti tiegħi The Guardian, il-Guardian għandha l-culture section qawwija ħafna. Nara din il-poeżija. Of the many men whom I am, whom we are, I cannot settle on a single one. U din il-poeżija ġifieri għalija ħadet importanza meta daħlet fil-sillabu kif inti. Ma kienx l-ewwel darba li għamilt il-bilanċ qed nistudja lil innifsi jiena law, jiena lem, jien fejn eżatt jiena. Ġieli kelli poeżija oħrajn. Għadina kienet donna iżjed daqqet waħedha. U jienu naqra darba minnhom il-Guardian, għax ħafna naqra il-gazzetti lokali u ta' barra kull filgħodu, insib dina. Of the many men whom I am, whom we are, I cannot settle on a single one. Ta' kien il-famuż Pablo Neruda, wieħed mill-favoriti tiegħi, Pablo Neruda. And so, I never know just who I am and how many I am, nor who we will be being. When I try to explain my problems, I shall speak not of self, but of geography. Ħossu kosmopolitanu tad-dinja kollha u dana. Issa mbagħad kien hemm min qalli li kopjajta. Kultant issibhom daw in-nies.
L-ewwel wieħed darba li għalili bqajta ħares leħ, xiġifieri kkupjajta. Probabbli kien qara dina, imma jien mbagħad mort infittex u sibt illi Borges, id-darba Arġentin, jekk dak għamel We Are Many, dan għamel I Am Many. I am all the writers that I have read, all the people that I have met. Fitxejt iżjed, unsib illi anki ta' ieħor li twilet qabilhom Walt Whitman, illi Walt Whitman huwa suddun kantana dana għall-Amerikani, fil-Leaves of Grass, dik il-pożija ta' 52 parti, fil-parti 51 f'daqqa waħda jistaqsi, do I contradict myself? Għax kien ilu jgħid affarijiet bħali, law, lem, u tibdajt da xinu. Għadda waħda da jieqaf 51, para 51. Waħda biss qabel l-aħħar. Do I contradict myself? Very well then, I contradict myself. I am large, I contain multitudes. Jħossu ħafna bnedmin differenti kollha ġofija. Dak vers li baqa jissemma I contain multitudes. Ki? Vers li baqa jissemma. Vers li baqa jissemma, I contain multitudes. Umbagħad biex inkompli dana Fernando Pessoa, wieħed mill-favoriti tiegħi Portugiż li ftit jafu bih, għaw Malta man serta favoriti tiegħi. Kiteb fuq l-istess tema. I don't know how many souls I have. I've changed at every moment. I always feel like a stranger. I've never seen or found myself. Rereading, I wonder, was that me? God knows, because he wrote it. Ġifiri biex tara li din hija tema internazzjonali. Jien meta ktibta laqas kont naf bihom fiċċejthom wara li ċertu nisqalu li ma mingħajr ma raw li qabel kont ktibt poeżiji oħra bħal dina li bilanċja idea kontra oħra mingħajr ma nasal f'konklużjoni. U hija xi ħaġa li jaħsibha faċilment jista' jaħsibha kulħadd. Kważi kulħadd, ħsibta kulħadd. Naqraw ftit haikus tal-aħħar. Il-ħajku smajt bieħi, meta kont fil-kors tal-Ingilterra, ħna konna l-International Breed hemmhekk fil-kors tagħna, u wieħed li konna noħorġu flimkien hekk għajna x'kien jikteb il-pożija wkoll, kien Robert O. Cheng Chuan minn Singapore. F'Singapore għandek l-isem Ingliż u l-isem lokali. Robert O. Cheng Chuan. U dan interessani fil-ħajku. Għattu, what is the haiku? Għamilli, you don't know about haiku and you're a poet? Dana, insomma, ftit klim beda dana, u qabel ma tlaqt kien tani ktib ukoll, u interessawni poeżija Ġappuniża, l-oriġini tagħha, 3 linji biss, 17 syllables, 575, trid titkellem għandek marbut li l-ewwel ta' id-diskrizzjoni fil-5 u 7, u mbagħad dawk il-5 kelmiet biss trid tagħmel ir-riflessjoni. Mela int għandek l-ewwel għandek il-pittura, tpittira. Għandek it-tila, u mbagħad trid tfissirha, tagħti eżempju tagħha. U kont kribt. U sirt magħruf ukoll bħala l-poeta tal-ħajku. Ejja, mbagħad kien hemm ħafna Anton Buttigieg pereżempju kien l-ewwel wieħed li ħareġ jiena kont bżajt il-ħajku nuża u għamilt 3. Mbagħad fit-tieni ktieb għamilt 5. F'daqqa waħda Buttigieg bum ħareġ bil-muża bil-kimono, il-muża bil-kimono. Illi kien Buttigieg kien maħluq għal-ħajku, jekk hemm poeta Malti, jien inkluż, illi jippretendi għal-ħajku, imma Buttigieg huwa r-re tagħna fejn għal-ħajku. Għax poeta tan-natura, dina għandek ċertu riġidità fiha fl-istessin, illi inti titkellem fuq in-natura u min-natura mbagħad tisled fl-aħħar 5 kelmiet. Jiġifieri li huwa l-aħħar linja. Ir-riflessjoni tiegħek fuq il-ħajja kollha. Issa, però konċiża imma mimlija. Mimlija. Eżempju, di, pajjiż li tal-fjur tilef il-ġmiel u r-riħa. Kif se jibqa' jgħix? Tista' tapplika għal dak kwantitat kbira ta' siġar li qegħdin 10 ta' żmien. Kif se jibqa' jgħix? Dak huwa nnifs tagħna fl-istess ħin ukoll. Mill-baħar fieraħ, gawwija ballerina, f'daqqa feġġejt int. Mela inti qed taħseb li jiena qed ngħid fuq il-gawwija. Le.
int, il-mara li qed naħares lejha, daqqa waħda, u li minn ġoli l-mawra ta' ġejja lejja. Imma Għatit ħafna 50 klim. għallib u għamilta mal-gawija ballerina li huma waħda tal-baħar u l-oħra, ovvjament, tal-art u li għandha ċertu grace, meta timxilek ballerina, right? Partikoment fi Swan Lake, timxi fuq il-point, hemm ċertu dana. Allura dik u l-ħajku mhux għalkemm taqra. Il-ħajku taqra, ma toqgħod taħseb fuqha. U ġiblek ħafna dana. Hemm ħafna, għax taqbad. Wieħed tal-aħħar. Per eżempju, widnejn Beethoven, għajnejn Milton, u xem li l-bnidem ma jirbaħx. Għax biex Beethoven trux jikteb dawk is-sinfonija kollha, biex Milton għama jiktiblek Paradise Lost u Paradise Regained, xem misjet li l-bnidem ma jistax jirbaħ. Għax dawna, mussanajt da, għanajt il-bambin ħadilhom l-iktar don li għandhom bżonn, ma tilfu l-iktar don li għandhom bżonn, right? And yet, ġifiri, in-natura tal-bniedem dejjem tirbaħ. Jekk għandek is-saħħa ġo fik u temmen fik innifsek, kull ħaġa, kull obstacle li tiġi quddiemek, int għandek tirbaħha.